Live minn studio wieħed ta' 1HD jiena Karl Stanju Navarra u hawnhekk jibda Pjazza. Senjuri, nżemilkom nilqakom għall-programm ieħor mis-sensi la Pjazza llum il-ġimgħa 24 ta' Marzu. Miegħi fl-istudio ingħaqdu Rodrik Galdes, is-segretarju parlamentari, kif ukoll Alex Saliba, president tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Nżemilkom sinjuri. Sallimlek. Diskussjoni lejla se niftħuha biex nagħtu ħarsa lejn il-ġrajiet ta' dak li ġasam mal-ekonomija ta' pajjiżna, l-fatt li l-bieraħ il-Prim Ministru Joseph Muscat għala sensiera ta' taħdidiet u laqat mal-pubbliku, dak li ġasam ma' sensiera ta' gvern li jisma u f'ċittadella fejn ingħata merba sabiħa mill-Lawċin. Tkellem rigward l-andament tal-ekonomija Maltija li għaddaqs illum fl-istorja reċenti politika ta' pajjiżna ma kellna situazzjoni tajba f'dak li ġaqsam mal-ħolqien tal-impjiegi u l-ġenerazzjoni ta' xogħol u aktar minn aktar il-tkabbir ekonomiku huwa dak li hu. Jiġifieri huwa rekord assolut anke meta mqabbel mal-bqija tal-Unjoni Ewropea. Segretarju parlamentari. Qabel miegħek kien għalbieraħ ħadd pjaċir li anke nitla' għawdex biex nisma' l-Prim Ministru waħda li għawdex l-ekonomija tiegħu hija bbażata fuq turiżmu anke agrikoltura. Allura biex li nkun hemm anke nismaħar li nara l-andament ukoll tal-Awċin x'qegħdin jgħidu wkoll. Però fl-istess ħin li ħadd pjaċir nisma' wkoll li issa qegħdin noħolmu affarijiet kbar iktar. U meta tisma' proġetti kbar li forsi finanzjarjament u anke ekonomikament qatt ma stajna naslu għalihom, illum il-qada ta' pajjiżna hija f'sitwazzjoni tant aħjar minn dak li uritna ħames snin. Tadu hekk interessanti huwa li hemm interess qawwi internazzjonali għal dawn it-tip ta' proġetti, nitkellmu pereżempju l-idea ta' mina lej bejn Malta u Għawdex, il-ħsieb ta' trasport veloċi bejn Malta u Għawdex, dawn huma kollha affarijiet interessanti li huwa interessanti tara l-interess internazzjonali. Eħe, jiena din nħossa li x'anke meta tkun barra minn Malta, partikolarment fi Brussell, u jibdew jistaqsuk kif firnex il-kom iġibu dawk il-rizultati u l-istatistika ta' wieħed mill-iktar pajjiżi li għaddej impjiegi fih li għandek tkabbir ekonomiku. Allura jaraw li l-Malta bħala post safe, għandna l-vantaġġ li aħna nitkellmu diversi lingwi inkluż anke l-Ingliż, u jarawna bħala pajjiż flessibbli għal mod kif bniedem jista' jinvesti. U qegħdin ħarsu lejna bħala opportunità l-futur li din il-gżira b'hekk anke Joseph jitkellem fuq li nkunu gżira kosmopolitana għaliex tant qed nikbru fil-mod kif qegħdin niġġeneraw ix-xogħol li hemm bżonn ta' aktar tkabbir ekonomiku issa mhux biss ekonomiku mill-aspett finanzjarju ma anke infrastrutturali li ntejbu l-qada tal-infrastruttura ta' pajjiżna. Alex. Le, ovvjament, illum il-ġurnata naħseb qegħdin nilħu riżultati li forsi serba' snin ilu qatt biss konna għadna qegħdin noħolquhom. Kellna pereżempju industri, konna tlaqna minn sitwazzjoni fejn l-unika ħaġa li gvern preċedenti kienet imexxi l-quddiem ftit qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kienet kumpanija fantasma mill-Brażil. Ġifieri b'dak ridna provajna nikkonvinċu lin-nies dak iż-żmien illi qegħdin iġibu. L-excessive deficit mill-Kummissjoni Ewropea. Ġifieri dik kienet is-sitwazzjoni. Illum il-ġurnata din anke nimirħu f'setturi, pereżempju dik tal-manifattura li kienet kważi industrija illi nqerdet għal kollox. Rajna gvern li ġab investiment barrani dirett f'dan is-settur ukoll rajna investiment tal-Lidl saftit tal-Jemilu. Ġifieri il-problema ta' dan il-gvern di għamnejda jien hija li sfortunatament u fortunatament il-poplu Malti waw ċiet jinsa dan il-ġid kollu li qegħdin noħolqu minn ġurnata l-oħra li x'dan mhuwiex gvern li tiġi ġimgħa u jgħid isma' dan ix-xahar ħanħalli dan il-proġett ta' ħanġib dan l-investiment u nagħmel x'għan nitkellem fuqu. Tant qed ikollna investiment ġej wieħed wara l-ieħor li spiċċajna nitkellmu kull ġimgħa, kull jumejn fuq investiment ġdid. U anka ġifiri proġetti li anka aħna qas konna noħolmu, ġifiri illi naraw l-isptar ġenerali ta' Għawdex pereżempju li qabel konna ngħidu isma' kien sptar kważi tat-tielet dinja, illum il-ġurnata spiċċajna f'sitwazzjoni fejn dan l-isptar mhux biss ħankun qegħdin nirriabilitawk, noħolqu, inkomplu naħolqu aktar xogħol, aktar turiżmu mediku illi kien ineżistenti għas kellna settur mediku diċenti għall-Lawċin. Illum il-ġurnata f'Għawdex ħajkonna l-aqwa professuri, servizz mediku eċċellenti għall-Lawċin u ħajkonna barranin li jiġu fil-gżira Awċija
settur ta' turizmu mediku għall-ewwel darba anka il-ħajja Ibrahim Mukhwer. Is-sibt li għadda fuq sibt il-punt kien hemm interventi li sar minn waħda mill-mistednin li kellu Manuel Mikallef f'kollegament minn Għawdex kienet qed titkellem propju fuq dan il-proġett huwa interessanti hu. Li għalkemm il-barranin se jħallsu għas-servizz mhux se jkun hemm l-ebda distinzjoni bejn min iħallas u minn ma jħallas. U l-isptar ta' Għawdex se jkun b'xejn għal Maltin. Barra diversifikazzjoni fis-settur edukattiv. Ġifamen. Qabel studenti tal-medicina kienu kollom imorru barra mill-pajis biex jispeċjalizzaw il-lum ħajkollom istituzzjoni fejn jispeċjalizzaw il-Bars u għandek il-London Dental School hija wkoll. Istituzzjoni edukattiva. Impressjonanti li tarakha qiegħda f'pajjiżek u li tgħid tisma' pajjiżi f'daw l-erba' snin biss, erba' snin biss għaddew ġifieri minn din il-leġislatura, nexxinna naraw din il-bidla fil-mentalità anka fil-mod kif indawru r-rota ekonomika ta' pajjiżna u achievements waru naħseb jagħmlulna aktar u aktar kuraġġ għall-futur issa li ġej. Permetti li ftit segretar parlamentari, il-bira il-Partit Laburista organizza konferenza tal-aħbarijiet li fiha tkellmu il-deputat Laburista Silvio Schembri kif ukoll Gavin Golija fejn tnejn tkellmu rigward l-andament tal-ekonomija fejn sostnew li deċiżjonijiet li ħa u li qed jieħu dan il-gvern waslu biex illum hawn konsens li l-ekonomija mhix għal quddiem u li n-numru ta' xogħol maħluq huwa bla preċedent. Nisimgħu lil Silvio Schembri. Eh, xejn ma jsir kombinazzjoni. It-tkabbir ekonomiku jisir u sara u Malta x'kellna gvern liħu deċiżjonijiet, kellna kap tal-Oppożizzjoni li kien qalilna Labour won't work. Jekk il-Prim Ministru iwettaq il-programm elettorali tal-Partit Laburista. Dan il-Prim Ministru qiegħed iwettaq u ħajwettaq il-programm elettorali u talli qed jieħu deċiżjonijiet u jwettaq il-programm elettorali qegħdin naraw ir-riżultati. Fosthom l-ikbar rata ta' tkabbir ekonomiku, l-ikbar rata ta' nies li qegħdin jaħdmu fl-impjiegi. Fost il-miżuri nistgħu nsemmu childcare centers b'xejn li għallura ta' stimulu kbir ħafna li dawk in-nisa b'mod partikolari li qabel kellhom xkiel biex imorru jaħdmu llum neħejnilhom dak li xkiel, kellna wkoll benefiċċji ta' homework benefit kif ukoll ta' tapering tal-benefiċċji soċjali fejn hemmhekk rajna l fuq minn 3,600 persuna li daħlu ġodda fid-dinja tax-xogħol li qabel kienu jirreġistraw, kellek inċentivi oħra mbagħad fosthom l-income tax. Wieda li kien wieħed il-Partit Nazzjonalista iżda li ma wettaqx għal 10 snin dan il-gvern wetta u d-darba għanna l-ewwel darba fl-istorja politika kollha li f'leġislatura waħda kull persuna li taħdem gawdiet minn tnaqqis fl-income tax. U dawn il-miżuri kollha lura taw inċentiv li l-min jixtieq jaħdem kif koll inċentivaw il-min jikkrea x-xogħol. U din il-mixture kollha llum waslitna hawnhekk biex neħe niftaħru bir-riżultati sbieħ li qed jikseb dan il-pajjiż grazzi għat mexxija Laburista kontrarju għall-politika ta' tmaqdir ta' Simon Busuttil u l-falsi ta' u l-gideb tiegħu. Tkellem ukoll Gavin Golija kif inilkom ħarni lu komment ukoll nisimgħuh. Naturalment dan huwa qasam il-tkabbir ekonomiku u anke ir-rata tal-impjiegi li ċertament ma jistax ikun hemm kontroversja fuq u bil-ġenerali tkellem il-min tkellem li l-ekonomija qiegħda tiffunzjona tajjeb. Dan naturalment ma tistax tiffunzjona tajjeb sempliċement bl-inputs u bl-interventi tal-gvern. Naturalment il-politika tal-gvern hija importanti u importanti għax tixpruna anki s-settur privat. Is-settur privat huwa l-mutur tal-ekonomija ġewwa pajjiżna. U fil-fatt qed jirrispondi tajjeb dan is-settur propju għaliex qed jiġi reġistrat dan it-tkabbir ekonomiku qed jiġi reġistrat ukoll l-impjiegi. L-impjiegi fis-settur privat qegħdin jisbqu paragunat ma' snin ta' qabel u dan huwa naturalment kontributur ewlieni għat-tkabbir ekonomiku ġewwa pajjiżna. Naturalment eżisti sinerġija pożittiva ħafna bejn il-gvern u s-settur privat u l-awgurju tiegħi huwa li nkomplu mixjin kif imxejna matul dawn l-aħħar snin sabiex inkomplu kabru l-ekonomija, inkabru wkoll l-impjiegi għal ġid tal-familji Maltin u Għawġin. Roġi, kont se tgħidilna xi ħaġa. Jiena anke l-andament ekonomiku mhux biss illum il-ġurnata naraw mill-aspetta statistika, però anke xi toħossu d-isfidjar tagħhom. U din hija importanti għax li waqa' minnha differenti minn żmien il-gvern preċedenti meta kien ikun hemm xi tkabbir jew inkella f'ċertu oqsma setturi oħra daw ma kinux jiffilterjaw fost iċ-ċittadini. Aħna anke kif semgħu sħabi, għamilna inizjattivi soċjali li minnhom qed nieħdu mill-ekonomija biex nagħtu lura lil dawk li huma l-iktar fil-bżonn, child cares, l-inċentivi li tajna biex jiżdiedu il-pensjonijiet.
li forsi tħassibni bot anka pozittiv immanka u kol tħassibni xiftit għax tinkwetani li l-lum n-nis qed jieħdu for granted dak li l-lum il-ġurnata tan-National Insurance Day. Tiġi ħafna. Allura dan jawgura tajjeb għax għamilna rivoluzzjoni kbira ngħidu hekk qisu fis-sens tal-kelma li biddilna l-pajjiż mingħajr ma ċaqlaqna jew inkella ssussajna s-sistemi ekonomiċi tagħna. Però il-banda l-oħra jdu nifmu li l-kull sena l-gvern qed jgħaddi 80 miljun f'rox tal-konti ta' dawlu l-ilmali dawn huma u dak għandu differenza kbira. Kbira ħafna, kbira ħafna. Jiena biss tara l-boost li tajna lill-ekonomija billi l-SMEs iż-żgħar għandek il-ħwienet li kollha dik in-naqra ta' inċentiv li tajnihom fil-prezzijiet li kienu jħallsu tal-enerġija. U koll daw investew għax imkien ieħor. Allura saret tkabbir mill-ewwel mal-ewwel snin li ħadna fil-mexxija tal-gvern. Xorta waħda meta tara l-elenku ta' xogħol li sar matul is-snin, sfortunatament ma nibqgħux nitkellmu fuq. U tajjeb li naraw x'sar matul dal-erba' snin biex inkomplu nsostnu lin-nies kemm importanti li jkollok gvern bil-aqal u gvern li jasal għal dak li jixtieq. Konklużjoni minn ħadd jekk fuq dal-argument biex imbagħad inbidlu għal ħaġa oħra. Ir-riżultati straordinarji huma wkoll imbagħad riżultat ta' inċentivi straordinarji l-aħal pajjiż. Waħna naqleb għal ħaġa oħra tkellimna fuq l-inqas rata ta' qatt. F'dan l-aħħar xhur kont qegħdin naraw statistika li qiegħda titfana aktar il fuq mill-Ġermanja, pereżempju, li għandna llum il-ġurnata nirreġistraw rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ pereżempju. Dikon se naqsik. Inqas mill-Ġermanja, ma kif ġieda dan ngħidu sma. Inti President ta' organizzazzjoni ta' partit politiku ma tirrappreżenta l-żgħażagħ. Żgħażagħ li għandna żgħażagħ kwantità ta' żgħażagħ li mmorru l-università jistudjaw, eċetera. Li forsi għandna l-iktar kategorija ta' żgħażagħ fl-Ewropa li huma attivi fix-xogħol. Minkejja li studjaw qed jaħdmu wkoll li huwa garanzija ta' futur. Fil-waqt li l-ġirien tagħna l-Italja għandha ġenerazzjoni li mhux taħdem. U konġiali għaj ġifri, illum għanna fl-Unjoni Ewropea kolla, sa s-sicċurilu, l-Partiti Soċjalisti Ewropej madwar l-Ewropa, kienu għedin jorganizzaw numru ta' Action Day, sabiex imexxu l-qoddim l-ideja sabiex il-pajjiżi tagħhom, il-gvernijiet tagħhom, imexxu l-qoddim il-garanzija taż-żgħażagħ. Pajjiżna qabel ħareġ il-fond tapposta mill-naħa tal-Unjoni Ewropea biex inhiedi din il-garanzija, għalkemm kellna tiġà rata ta' qatt ikkumparata ma' daw il-pajjiżi ħafna aktar baxxa, mexxa l-qoddim din il-garanzija sabiex din il-faxxa illi kellna li kienet daw kienu stak imwaħlin hemmhekk qatħad qatt ma ta' qashom, daw kienu ħajibqgħu jidhru fuq il-qodba tal-bħala qiegħda. Ma kellhom ħajjithom kollha daw jiddependu fuq is-servizzi soċjali. X'hekk imi se żbalja, nikkorreġjuni jekk inżbaljat, il-Permissu qal mhux li dawk taħt il-25 sena li qed jirreġistraw għax-xogħol kienu xi 16. Eżatt, jiġifieri u dawk ir-riżultati straordinarji kif diġà għedt joħorġu minn inċentivi straordinarji li għamilna u dil garanzija taż-żgħażagħ importanti naħseb kienet waħda mill-ikbar achievements ta' dan il-gvern. Achievements li jiskantaw pajjiżi oħra Ewropej meta nitkellmu fuqna. U għalfej jiskantaw, dan kellna gvern li ta' privatijiet bxej, l-itfal tagħna. Dan kien gvern li prova ta' taħriġ u training speċjalizzat lil dawn iż-żgħażagħ ma tafakhomx ġo klassi u qallhom inta faw hemmhekk. Nalmukom mal-klassi ħalli nintegrawkom fid-dinja tax-xogħol. Le, dan il-gvern qabad il dak iż-żagħżugħ illi kien waqa' lura u kien intefa għataħħa li għajmel ħajtu jirreġistra. U għallu sma ħantik attenzjoni individuali. Ħantik il-dan il-persuna ħajuqot miegħek sakemm inti tidħol fid-dinja tax-xogħol u tibda titla l-iskaluna wkoll tal-ħajja. Ma ħallikx hemm isfel. Jiġifieri daw l-inċentivi biċċa xogħol enormi tajba li għamlet li saret minħata Jobs Plus ukoll u din ir-rivoluzzjoni li saret ukoll fil-qasam it-trasformazzjoni tal-ITC kif konna nafu għall-ITC. Din l-attenzjoni individwali li qed jagħti l-gvern illum mhux biss liż-żgħażagħ imma lil dawk il-ħaddiema kollha li kienu qegħdin fuq dawn ir-reġistri tal-qatt. Illum il-ġurnata għandna gvern illi mhux qed iħares bħal dawk il-persuni li rreġistraw bħala numru 00125. Illum il-ġurnata qed jara individwu persuna jara x'kapaċitajiet għandu, jara kif ħajtejjeb il-kapaċitajiet tiegħu u jara l dawn il-persuna ikompli jiffollow jagħhom sakemm jidħlu fid-dinja tax-xogħol u mhux isibu dan ix-xogħol biss ma tjerħilhom, jara illi daw integraw u mbagħad stikjaw sewwa f'dan il-post tax-xogħol u komplew javvanzaw. Qed jidra fil-politika Rodrigo qed jitawwal il-ġebietu. Iba' magħna ftit pubbliċità niġu lura nikomplu nitkellmu aktar ma' Rodrigo Galdes u Alex Saliba. Thank you.
OSS Orthopedic Sleep System. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Saqqijiet matrimonjali ta' kwalità superjuri, aktar lussużi bi prezzijiet fenomenali, kif ukoll bed frames bi prezzijiet li ma jitwemmnux. Ċempel issa fuq 21347122 jew 3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonna Tommaso. Siet oset boy. Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Il-ħajja mhix perfetta, iżda xarek jista' jkun bil-prodotti tax-xar Cadus Professional. Afda sbuħija u s-saħħa ta' xarek bil-prodotti Cadus Professional għaliex xarek jistħoqlu l-aħjar. Staqsil il-hairdresser tiegħek jew ċempel għal parir fuq 21-33-11-21. City. LegoGraphicsSigns.com. Kemm ġi sabiħ hawnhekk. U x'differenza minn kif kienu qabel hekk qalt it-tajt. Jien ngħidlek ħaqu programm li jsiminhom. Nagħmlu l-programmi tagħna minn hawnhekk minn baċ in-numru wieħed f'Bormla. U meta nagħmlu da? U x'nhar l-erba' li ġej? Nhar l-erba' 20 ta' Marzu lejliet l-attività li se ssir xatt ir-risk. Iva ta' jum il-Helsin. Pjazza fi 6 u nofs. Arena din id-darba nagħmlu fi 8 u nofs ta' filgħaxija edizzjoni speċjali eżatt wara l-aħbarijiet. U allura ngħidu nisiġu wkoll. Mela jarawna minn hawnhekk ukoll mhux biss mit-televiżjoni. Jinta ġobri l-idea, niltaqgħu mela. Merba l-ura din isegu tiri parti tal-programm Piazza, nitkellmu issa dwar il-politika attwali, fejn dal-għodu l-kap tal-oppozizjoni għalli mandniex noqogħdu nistaqsu fuq ir-riklami għax jidru ħafna. Però ta' Sky Gourmet, il-kumpanija li fuq kienu qegħdin joħorġu l-invoices forozz baqa' ma sabhom niex. Nisimgħu x'qal il-kap tal-oppozizjoni dal-għodu fl-università. Europa. Tajjeb, għandi mistoqsija oħra. Il-Partit Nazzjonalista ma ċaħħaġ li l-medja link aċċetta ħlasijiet mingħand Sky Gourmet li airline catering company li ma toħroġ ir-riklami. Hemm investigazzjoni għaddejja dwar il-Partit Nazzjonalista u dwar il-Partit Laburista quddiem il-Kummissjoni Elettorali. Aħna ħan iddefendu il-kastana u m'għandna xejn x'naħbu. Għadna wkoll li hemm invoices. L-ammonti ta' dawk l-invoices, għadna li tħallas vet fuqhom, għadna li huwa kollox regolari, imma nirrispettaw il-privatezza tal-identità tal-kumpanija. Dr. Buzuttil, tikkonferma ma li f'erba snin il-Partit Nazzjonalista ħad donazzjonijiet li kważi l nofs miljun euro, bażikament. Dan riklam ħareġ fuq il-bżiet senda li qatt ma derdan.
u l-kumpani għat maħadet ċejlura. Issa, daw mux donazzjonijiet, x ma t-konfermax? Ma n-konfermax, 9 miljon assolutament, din hija invenzjoni tagħkom. Mela, għandi mistoqsija oħra. Fejder u r-riklami, fejder u r-riklami. Ngħidlek il-Partit Laburista. Riklami fejder u mistoqsija sempliċi. Iva, il-Partit Laburista huwa partit illi lanqas biss irreġistra skont il-liġi. Dan riklami x'imkien marru. Interessat fit-tweġiba tiegħi. Però nispera twiġġeb il-mistoqsija tiegħi wkoll. Mela permettili wieġbek. Il-Partit Laburista m'għandu assolutament l-ebda lezzjonijiet xi jagħti lil ħadd ieħor fuq il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Ma taħsibx li ksirt tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti imma dal-mod. Ma taħsibx u kif spjegajt lilti imma għalxiex li defendu l-kasta. Imma u r-riklami fejn ħarġu, Dr. Busutti. Ir-riklami nistgħu nkunu nafu. Nistgħu nkunu nafu fejn marru rik. Paċenzja, u ġibtek, u paċenzja, nżommu naqra livell ta' ċiviltà. Qed inżomma, però nixtieq nkun naf dar-riklami fejn marru. Għax qed taħrab Dr. Busutti l-skom du fuqha. U ġibtek diġà. Mela kien Sami Busutti dal-università. Daqsie ċiviltà talbu l-Stefan? Viżibilment skomdu għaliex jekk taraf dal-aħħar xar, xarru nofs kważi, kellek tliet każijiet partikolari li telfu l-kredibilità kollha tal-Partit Nazzjonalista. Fejn minkejja li għamel kampanja sħiħa u qalila kienet fuq il-good governance u jattakka l-gvern fuq kull ħaġa, fuq kull nitfa li ssir dwar il-governanza tajba. Meta ġejna sirnu f'każijiet ta' każijiet ta' partida, da' partit mhux gvern, jiġifieri m'għandux il-pis, m'għandux il-responsabbilità li nġorru aħna bħala Ministru Segretarji Parlamentari kuljum man-nies u tittieħu deċiżjonijiet ibsin, da' qed nitkellmu fuq partit li qiegħed xxamplat, jikkritika mill-oppożizzjoni, m'għandux il-pressure enormi u hemmhekk tinduna kemm il-Partit Nazzjonalista huwa fraġli. Kellek il-każ riċentement ta' Toni Bezzina li minkejja li kienu qed jippritkaw governanza tajba fl-ambjent u dana u mbagħad japplika lek għall-villa fl-Owdiżett. Kellek il-każ ta' Beppe Fenegadami li kien każ klassiku li ħarġet anke dik l-investigazzjoni, riżultat tagħha li kif faċċa ismu meta kienu huma fil-gvern waqfet l-investigazzjoni fuq każ gravi ħafna. L-istess mbagħad il-kwistjoni tal-invoices u tar-riklamar u l-finanzjament tal-partiti fejn dak kellek għandek kap tal-oppożizzjoni qed jipprova jaħbi r-realtà ta' xi ħaġa li saret, realtà gravi meta għandna kemm inniedu liġi ġdida dwar il-finanzjament tal-partiti u mill-ewwel bdew iduru magħha ħalli jaraw kif isostnu il-finanzjament. U mbagħad jattakka lil min jinvesti mal-gvern. Lil-min irrit li tajjeb l-ekonomija tal-pajis u jattakka l-gvern li aħna qegħdin ħaġa waħda u korrotti mal-investituri. Ġifieri tittara hemmhekk il-kredibilità tal-kap tal-oppożizzjoni jekk għadix fisseħ jew le f'daw il-każijiet kollha. Alex, issa kompli tal-invoices. Ħanuża l-kelma telefuċċu. Ġifieri għandna kap tal-oppożizzjoni hemmhekk on tape telefuċċu biex ma nużax il-kelma Maltija propja. Ġifieri Illum il-ġurnata ngħid mhux tab xejn, pereżempju, għandek deputati nazzjonalisti li ma jridux jikkummentaw fuq dan il-każ u qegħdin jgħidu n-nas ma bħal ma kienx Claudio li jgħidu n-nas ma tant hija sfaċċata illum il-ġurnata l-Partit Nazzjonalista qed jipprova jaħbi donazzjoni. Laqas b'kumpanija normali li din tagħmel attivitajiet kummerċjali u tirreklama b'mod normali, imma naħseb waħda mill-uniċi kumpaniji li jeżistu fil-pajjiż. Illi daw żgur m'għandhom bżonn l-ebda riklam. Għaliex dawn iqasmu mhux ibiegħu b'CSN klient garantit. Ġifieri daw għandhom klient wieħed, klient garantit u joperaw għalih. Ġifieri dat tip ta' riklami huma nonsens impossibbli illi qatt saru u llum il-ġurnata daw qegħdin jesponu b'mod totali. Tiġijiet inqashom jagħmlu. Eżatt, qegħdin jesponu b'mod totali lill-kap tal-Oppożizzjoni u l-Partit Nazzjonalista. Illi bena prova jibni image tiegħu innifsu bħala mexxej trasparenti, mexxej onest. Imma huwa mexxej imdawwar b'dan l-iskandlu li huwa skandlu kbir ħafna għaliex ma nafux f'kemm il-but ta' kuntrattur jinsab Simon Busutti u l-Partit Nazzjonalista. Din jiena ngħid it's the tip of the iceberg. Huwa l-parti ta' fuq illi tidher u ħarġet. Ara kemm hemm kuntratturi oħra li qegħdin ħalsu u qegħdin jiffinanzjaw il-Partit Nazzjonalista b'modi mill-aktar ikkoloriti għax il-Partit Nazzjonalista llum il-ġurnata sar kreattiv. Biex jipprova jevadi din il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u dan mhux każ iżolat. Kien l-każ ta' ċedoli, jiġifieri skema sigrieta li tħadmet b'aktar mod sfaċċati, jiġifieri kellek donaturi illi taw
ammont kbir ta' flus il-Partit Nazzjonalista b'mod dirett u isimhom madar imkien. Huma kollha tattiċi li qed juża l-Partit Nazzjonalista għaliex dan huwa partit finanzjarjament fallut. Illum il-ġurnata daħlet liġi daħħala dan il-gvern illi tant għoxa jajru korrot illi daħħal din il-liġi tal-finanzjament tal-partit il-juma kienet fuq karta l-esta u għamlu minn kollox sabiex ikisruha u ma jdaħlu biex fis-seħħ u qed jagħmel minn kollox u l-partit tiegħu sabiex jivvinta daw l-iskemi sabiex jipprova jekk ma jgħaddix mill-bieb jgħaddim it-tieqa biex jiffinanzja dan il-partit fallut fallut mill-idejat. U fallut finanzjarjament li jmexxi. Mela, il-bira xandar silta li tixet l-attitudni, l-attitudni tal-Partit Nazzjonalista jew l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-Parlament u anki barra l-Parlament. Ħanaraw din is-silta. Il-Partit Laborista tagħhom illum ma jeżistix. Araw fiex ġibtuh dan il-pajjiż. Imiskom tistħu. Imiskom tistħu tiġu quddiem dal-poplu. U tajdulu li għagġajtu tfajtu dal-pajjiż 40 sena l-ura. Għagġajtu tfajtu dal-pajjiż 40 sena l-ura. Telegrafika, Rodrik? Nasabdan huwa tip ta' diskors li nisimgħu kull darba lil Beppe meta jkun fil-Parlament, Doomsday. Hekk insejħla jien, meta jitkellem hu taraħ jiġifieri 40 sena ilu, dlamijiet, kollox sejr ħażin, u mbagħad in-nies barra għaddejjin bil-ħajja tagħhom u tibda tara dal-ġid ekonomiku li qegħdin nagħmlu, kulħadd jgħix fil-libertà llum il-ġurnata demokrazija naħseb kellna l-aqwa demokrazija kelli anke min jipprotesta warajja jien fi gvern li jisma' u għadna kalmi u għadna nisimgħu u tkellem. Kif kellhom kull dritt, kif kellhom kull dritt, surreali. Għandek il-Beppe fenek għad għamilu l-unika politiku investigat. Mill-affajja jew f'pajjiżna li dan involut. F'każ ta' money laundering, allegazzjoni ta' money laundering ġejja minn ma' allegazzjoni ġejja minn anka minn traffikar ta' droga. Jiġifieri għandek kap tal-Oppożizzjoni illi qed jipprova jgħajjar il-ħadd ieħor u jitpastas fil-Parlament u jgħidulhom mis-som jistgħu. Meta hu qiegħed hemmhekk investigat, kellek tliet imħalfin eks ġudikanti ġifiri daw m'għandhom l-ebda konnessjoni mal-Partit Laburista li qalu isma' illi l-file tiegħu meta dan kien segretarju parlamentari fl-uffiċċju tal-Prim Ministru li kien responsabbli mis-settur tal-ġustizzja u tal-pulizija illi da ma jistgħux jifhmu. Kien hekk xi ħaġa stramba. Kif dan il-fajl li kienet jinvestiga lilu kien hemm ismu, tliet xhur qabel l-elezzjoni intafa fuq skaffa qalulhom isma' iftħuk wara l-elezzjoni li ġejja ħalli Beppe Fenech Adami ma jiġrilu xejn jibqa'. A propositu ta' Doomsday, jiena nhar il-bieraħ tlula Sami Busuttil kien tal-pjetà fejn għamel diskors u fl-opinjoni tiegħi kienet in bad taste din is-silta li se nisimgħu għaliex propri fil-ġurnata tal-attakki terroristiċi fuq Londra tkellem fuq il-fatt skontu li l-Maltin huma terrorizzati f'pajjiżhom. Isimgħu. Inħoss illi n-nies mhumiex komdi bis-sikurtà f'pajjiżna u n-nies m'għandhomx moħħhom mistrieħ b'dik li hija s-sikurtà tagħhom. Mela, dak kien f'talpieta jumejn ilu. Jiena dalgħodu tlabt il-Ministru tal-Intern Karm Sudbon, il-Karm Abela biex iwieġeb għal dan id-diskors u ma qax ilaqla. Nisimgħu. Sami Busuttil qed ikompli jikkonferma kemm huwa politiku perikolus u teddida d-demokrazija. Meta jagħżel li jitkellem b'ċertu mod fuq is-sigurtà f'ġurnata fejn ikun seħħ attakk sfortunatament ieħor ġewwa l-Ewropa, preċiżament f'Londra. U jażel li jitkellem biex ibeżza lin-nies jikkonferma kemm Sami Busuttil huwa nerġa' ngħid politiku perikolus u teddida d-demokrazija. Ma jemm l-ebda ġieħ li min jgħidda din id-diskors li jbeżza lin-nies fuq xi ħaġa tan sensittiva u fuq xi ħaġa li l-Unjoni Ewropea kollha hija nkwetata u ma fl-istess ħin ma nifqux fuq l-inkwiet jew fuq il-paroli ma tnaħdmu biex b'mod attiv bħala pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea flimkien nikkumbattu l-issju tat-terroriżmu u anke il-kriminalità organizzata. Allora ma naħsibx li huwa xira li politiku Malti jitkellem dak il-mod li jela pass sentiment tan-nies biex ibeżza minflok jagħti x'huma s-soluzzjonijiet jew x'huma l-alternattivi għal dak li qed isir illum. Naturalment fuq l-issju tat-terroriżmu wieħed jista' jitkellem fuq ħafna dettall u fuq kif qed isir it-terroriżmu f'dawn l-aħħar xhur u f'dawn l-aħħar snin, però ċertament din il-kwistjoni ma tissolvix billi jkun hemm politiċi li allarmaw
flok joffru soluzzjonijiet. Aħna minnaħa tagħna bħala gvern innal dal-aħħar erba' snin ninvestu fil-korpi disciplinati tagħna, primarjament fl-armata, investiment bla preċedent ta' 75 miljun euro fejn saħħaħna l-Forzi Armati ta' Malta billi ikollhom lodda li jħarsu territorju Malti, li jħarsu l-ibħra territorjali Maltin. Kif ukoll qed inkomplu ninvestu nbidlu l-korp tal-pulizija biex ikun korp tal-pulizija effettiv li jiġieled b'mod sħiħ l-issue tal-organized crime f'pajjiżna u dan qed isir minn korp tal-pulizija. U allura naħseb jiena li l-in mid-diskorsi politiċi huma riżultati li aħna qed inħarsu lehom li flimkien ma' pajjiżi oħra aħna nkomplu nikkumbattu kemm it-terrorizmu f'kull forma tiegħu, però anke l-organizzazzjoni ta' kriminalità li kull ma jmur dejjem tissir aktar sofistikata. Dik kienet it-tweġiba tal-Ministru tal-Internu Sigurtà Nazzjonali Karm Abela. Alex. Il-poplu Malti terrorizzat minn ħaġa waħda, terrorizzat mill-prospettiva li l-ħares qatt Simon Busuttil jista' jkun Prim Ministru ta' pajjiżna. Prim Ministru illi dan kap ta' partit illi ma kienx kapaċi isolvi l-problemi fi ħdan il-partit tiegħu, illi saħansitra affaċċet bil-problemi fil-partit tiegħu għal nisma daw il-problemi u ridtom minn ta' qabli. Aħseb wara mhur immaġinah mhux tab xejn jitterrorizza ruħu bil-prospettiva li xi darba l-poplu Malti Simon Busuttil jista' jkun Prim Ministru x'jagħmel sabiex jieħu deċiżjonijiet maġġuri illi kieku kellu jieħu meta kieku jkun Prim Ministru. Dik naħseb l-ikbar terrur tal-poplu Malti għawċi li Simon Busuttil xi darba li ħares qatt jista' jkun Prim Ministru ta' pajjiż. Min kien hemm naħseb tinduna differenza bejn iż-żewġ partit u ż-żewġ moviment ta' ngħidu hekk. Qabel elezzjoni aħna bħall-Oppożizzjoni konna pożizzjoni kostruttiva, konna nfittxu l-interess nazzjonali. Anka fi xjus bħal dawn meta jkollok inti traġedja u attak terroristika, qatt m'għandek torbot ma' xi ħaġa biex tbeżża n-nies, partikolarment biex toħloq spokes in the wheels lill-ekonomija u lill-business u lill-andament ġenerali ta' pajjiżna. U allura hija ħasra li tara oppożizzjoni li waqgħet f'dan l-istat negattiv li tibda tara kollox ikraħ. Jiena ħaġa waħda anka fuq il-gaffata li jagħmlu kwistjoni tal inti kont taħdem ġo Media Company media.link. Li kieku jkollok ti kwantifika l-ammont ta' riklami ta' 77,000 jien nafx jiġifieri għax kellna kampanji tal-gvern, kieku lhom qed niklu l-bsiet hemm kollha għax tibda tarhom fuq it-televixin. Imma li taħbisha li naħseb jidher biċċar kemm inqabdu bin-nuqqas ta' kredibilità tagħhom u tikompli qgħu fin-negattività. Sinjuri, se jkolli nintorrompikom biex il-ħin tagħna skada, se jkolli nagħmel kollegament ma' Ruma fejn għandna l-kollega ta' One News Kelly Peplo li qed issegwi l-xogħol tal-Prim Ministru Joseph Muscat li llum kien bħala President tal-Kunsill Ewropew mexxa l-Unjoni Ewropea għal dak li nisa' semma t-tifkira tal-60 anniversarju mill-firmar ta' Trattat ta' Ruma li fistet id-bidu tal-Unjoni Ewropea. Kelly. Insellim lek Karl. Kelly, il-Prim Ministru biex inkunu aġġornati bħalissa tiltaqa' mal-Papa Franġisku x'hekk? Ekku. Ovvjament sul li jum kellu impenni oħra il-Prim Ministru fosthom dialogu ma' ċittadini ma' madwar 200 ċittadini Ewropew illi mexxa flimkien mal-rappreżentanta għolja għal sigurtà u affarijiet barranin tal-Unjoni Ewropea Federica Mogherini. Kien hemm tliet punti li spikkaw dan id-dialogu Karl għaliex kien hemm ħafna żgħażagħ illi kienu preżenti għal dan id-dialogu jidher li hemm ħsib serju dwar il-kriżi tal-immigrazzjoni, però mhux l-impatt tal-kriżi tal-immigrazzjoni fuq l-Istati Ewropej as such, iżda iktar is-solidarjetà illi l-pajjiżi Ewropej għandhom juru lejn immigranti. Kien hemm ħafna volontiera li jaħdmu mal-immigranti f'dan id-dialogu u esprimew tħassib serju dwar in-nuqqas ta' solidarjetà li ċittadini Ewropej juru ma' persuni li qed ifittxu l-ażil. Punti ieħor li tqajjem kien ovvjament Brexit fid-dawl illi ħafna studenti li qed jibbenefikaw Erasmus bħalissa għandhom tħassib serju dwar meta ikun hemm 27 stat Ewropew minn flok 28 ikun hemm inqas flus aċċessibbli fil-fond tal-Erasmus. U hawnhekk il-Ministru Muscat qal li issa l-kwistjoni li mexxejja jridu jindirizzaw fil-fatt hija kemm huma lesti joħorġu flus għal dan il-fond tal-Erasmus. Naturalment qed infakru 60 sena mill-bidu tal-Unjoni Ewropea, ġifieri ovvjament kienet mistoqsija wkoll darba darbtejn fejn se tkun l-Ewropa 60 sena oħra.
Kem Joseph Muscat u kem Federica Mogherini għalu illi jiva se jkonna Unjoni Ewropea 60 sena oħra, Unjoni Ewropea ikbar, mux b-27 stat membru, jalla biktar stati membri. Iktar Turkija. Europa iktar solidari u Europa iktar b-sħita fejn iċ-ċittadin uwa iċ-ċentru ta' kollox. Għadu ovvjament ċerimonja il-vira biex nejtek il-summit ġewwa Ruma fejn se jkun iffirmat patt ġdid għal dawn 10 snin li ġejjin bejn 27 mexxejn mingħajr il-preżenza tal-Prim Ministru Ingliża Theresa May. Il-kumplement tal-ħidwa tajba Kelly, nsellimlek. Grazzi lilek. A propositu tal-Unjoni Ewropea għandi miegħi hawnhekk l-istudju lil-Elena Grech li hija l-kap tal-Uffiċċju tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta li ovvjament din ġurnata storika wkoll, ġifieri 60 sena. Birthday, il-birthday tal-Europa, għalkemm jum l-Europa għatfadlinna issa biex f'Mejju u xek. Din hija importanti għal-fatt anki għal-Malta li hija għezhom il-presidenza, ġifieri kellha tinserta wkoll f'din il-presidenza. Però hemm ħaġa importanti li se ssir ġimgħa dieħla u xek. Iva, tajb kif qed inti l-ġimgħa dieħla se jkun hawn Malta l-President tal-Kummissjoni Ewropea, Jean-Claude Juncker. Issa kważi Malti, issa ġejju sejjer. Tielet darba fi tliet xhur. Uwa u l-Prim Ministru Joseph Muscat ġobhom jieħdu sem f'dialogu maċ-ċittadin se jkun hemm ukoll il-Kummissarju Malti Carmenu Vella preżenti bħala wieħed mill-speakers. Preċiżament fuq il-futur tal-Ewropa. Il-Kummissjoni għadha kemm ħarġet proposta ta' white paper, ħames xenarji possibbli ta' kif l-Ewropa tista' timxi l quddiem. U dan huwa l-iskop ta' dan id-dialogu li se jkun hemm nhar l-erba li jagħtu opportunità li jitkellmu maċ-ċittadini li jkunu preżenti. Fejn jsir dan l-avveniment? Dan l-avveniment se jsir fil-Mużew tal-Arkeoloġija. Però għandna ftit problema il-Bentiva u ħajibda fil-ħamsa ta' warnu f'sinar, għandna ftit problema għax tant kellna konkurrenza li sala l-ħakna u biżna li mitu ta' nies li jistgħu jipparteċipaw. Raġunijiet ovvjament ma jistgħux jindaħlu nies kemm iridu. Però ħajkun trasmess live fuq il-Facebook page tagħna, fuq tal-Kummissjoni Ewropea, fuq il-Facebook page tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru u tal-Music ukoll li huma partners fiha din flimkien mal-Strickland Foundation ħanamlu għatlita f'daqqa bħala avveniment li jikkommemora 60 anniversarju. Mela, laqa ta' dialogu ma' ċittadini Maltin, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker, Prim Ministru Malti Joseph Muscat u l-Kummissarju Ewropew Malti Carmenu Vella nar l-erba u xek fil-ħamsa l-offsenar fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt. U se jkun streamjat live fuq Facebook fuq l-uffiċċju fuq il-paġna tal-Prim Ministru Malti Joseph Muscat fuq tal-Kummissjoni Ewropea u l-aħħar waħda fuq tal-Music. Tal-Music. Ta' EU Steering Action Committee. Elena Grech, grazzi ħafna tal-ikont magħna, li tagħmel in-nies isegwu wkoll dan din id-diskussjoni importanti ħafna għaliex ovvjament din hija importanti għaliex l-istituzzjoni tiers u viċini ċittadini tal-Unjoni Ewropea. Se nieħdu pawża ta' ftit minuti niġu lura nkomplu nitkellmu dwar aktar temi interessanti. Kreditu b'xejn ma' Red Touch Phone. Kull min jaqleb Red Touch Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn biddel in-numri. Iżomm li għandek imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed mill-ħwienet ta' Red Touch Phone. Keep in touch with Red Touch Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw.
il-ħajja mhix perfetta, iżda xarek jista' jkun bil-prodotti tax-xar Cadus Professional. Afda sbuħija u s-saħħa ta' xarek bil-prodotti Cadus Professional għaliex xarek jistħoqlu l-aħjar. Staqsil il-hairdresser tiegħek jew ċempel għall-parir fuq 21-33-11-21. Nilqakom lura l-aħħar parti tal-programm tagħna Pjazza għal din il-ġimgħa u naqdu miegħi issa Joseph Ketkuti li huwa d-direttur ġenerali tad-Dwana ta' Malta, kif ukoll George Cherry li huwa d-direttur tal-infurzar tad-Dwana ta' Malta. Semmilkom sinjuri u nilqakom hawnhekk fil-studio tagħna. Nibda bil-insellem lil dawk kollha li jaħdmu fid-Dipartiment tad-Dwana għaliex il-xogħol tagħhom ma jidhirx imma huwa effettiv ħafna. Jidhru biss dawk li għandhom l-uniformi għax uffiċjali tad-Dwana hemm ukoll dawk pajżana. Mela, dawn l-aħħar jiem aħna smajna bil-qabda rekord li qatt saret u dak għandux qasam mad-droga kokaina li nstabet ġo container fil-Freeport ta' Malta. Però ovvjament di kienet parti minn ħidma li ovvjament id-droga kienet għaddejja transhipment lejn pajjiż ieħor. Però xorta waħda d-dwana ta' Malta hija responsabbli għaliex bħala parti mill-Unjoni Ewropea aħna għandna r-responsabilità ta' konfini tal-Unjoni Ewropea. U nnexxilkom tintercettawa, ma mekki ma kienieċ l-uniku darba, ovvjament għajnejkom dejjem miftuħin. Id-dwana, min jillu? Mela, id-dwana min dejjem kienet u min jillu. Id-dwana min dejjem kienet l-Aġenzija Ewlenija fuq il-Frontiera. Illum l-Aġenzija Ewlenija fuq il-Frontiera mhux biss nazzjonali, imma fuq il-Frontiera Ewropea. Għandha rwol bħall-Aġenzija Ewlenija fuq il-Frontiera doppju. Rwol fiskali. Tħares l-erarju, revenue, idħul tal-Unjoni u ta' Malta. U ta' Malta. Tal-Unjoni permezz ta' dazzu ta' importazzjoni, ta' Malta permezz ta' dazzu ta' sisa. Però mbagħad għandha dak huwa rwol fiskali. Mbagħad għandha rwol li mhuwiex fiskali, illi bħala aġenzija ewlenija fuq il-frontiera tipproteġi l-ċittadin, tipproteġi t-territorju, jiġifieri qegħdin biex tilqa' dak kollu li hu illeċtu, dak kollu li hu restritt, dak kollu li hu projbit. Kemm għall-finijiet ta' saħħa, ambjent u sigurtà. Issa, għall-infurzar, hemmhekk mhux problema mal-fatt li trid ikollok għajnejk 24/7. Issa, mhuwiex biss aħna mdorrin naraw l-uffiċjali tad-dwana fl-ajruport, aħna mdorrin naraw l-uffiċjali tad-dwana fil-portijiet meta mmorru għall-btajjel tagħna, però ovvjament hemm ħidma kważi 24 siegħa kuljum għal dak li għandu saqsa mal-importazzjoni ta' containers, pakketti postali, envelopes normali. L-infurzari dikun, pratikament, taraw kollox? Pjuttost palmaġi li jedna, il-ġurnata tal-lum huwa impossibbli li tara kollox, stoħloma li tara kollox. Però il-fatt li jedna id-lum nistgħux naraw kollox, irridu naraw kollox forma oħra f'dak li hija dokumentazzjoni. Dik li hija analisi, rridu naħdmu bla risk analysis, nagħmlu wara risk analysis tajjeb. Narawx nistgħu nagħżlu għal eżami fiżiku u affarijiet oħra li jistgħu. Naraw il-filmati, skużani interrompejtek, tal-qabda reċenti tal-pakketti ta' droga kokaina li kienet sejra minn Nikaragwa għal Spanja. Ekku. Esklusivi. Esklusivi dak il-filmati. Vera. Fil-fatt naħseb jien qed jiġu l-ewwel darba jiġifieri bħalma qed ngħidu aħna. Dak il-każ partikolari kien każ fejn nistgħu ovvjament kienu qed jagħmlu dak ix-xogħol proprju dak ix-xogħol. Ovvjament f'mod apprezzaw illi ma tantx nistgħu nidħlu fid-dettall fuq x'inhu huma ix-xogħol ir-rwol tal-uffiċjal tad-dwana. Però nistgħu ngħidulek illi kien hemm ħidma sfija biex jaslu għal-għażla ta' containers. Dak hi wieħed mill-container li fil-fatt mal-vapur li ġie intażel. Container li nistgħu ngħidu li ta' il-frott. Meta nkunu qed ngħidu li nistgħu jkunu qed jaħdmu qed jagħmlu analisi, rridu ngħidu wkoll li d-dwana għandha network sħiħ ta' komunikazzjoni f'dik li huwa ta' sharing of information ma' pajjiżi barranin, ma' aġenziji barranin. L-Aġenzija Olaf? L-Aġenzija Olaf, il-World Customs Organization u oħrajn, anka dwanijiet oħra fl-istess Unjoni. Dwanijiet ukoll anka barra l-Unjoni. Informazzjoni li sa tat kienet
utli għal dan il-każ jew inkella għal-każijiet oħra, ovvjament ġieli jkun hemm każi fejn aħna ngħaddu dik l-informazzjoni jew inkella nkunu parti minn investigazzjoni, parti minn organizzazzjoni sħiħa. Proprju dak li qed naraw illum kien li ġara. Bħala dwana, is-sinerġija tagħkom mal-forzi tal-ordni l-oħrajn, il-korp ta' pulizija, l-armata, kif inhi? Tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna fuq livell nazzjonali u lil. Jiġri meta aħna nikkollaboraw naqsmu l-informazzjoni nagħtu wkoll idea modus operandi qed niltaqgħu magħha, ħadd ieħor jagħmel l-istess magħna, m'aħniex qed nitkellmu biss ma' dwanijiet oħra, aġenziji doganali oħra fl-Ewropa jew lilin, meta nitkellmu ma' aġenziji ta' law enforcement oħra. Fosthom jiġifieri l-Europol. Dik biex sebalt talbukom ukoll għal-għnuna biex tgħinuhom fl-investigazzjonijiet li rnexxilkom isibu din is-sejba. Jekk min is-sejbal. Kull qabda li ssir ix-xinijiet interesshom għaliex tibni profile tal-intelligence. Tal-intelligence. Jiġifieri iva, għandna relazzjoni tajba. Inkluż mal-aġenziji ta' law enforcement Maltin, ovvjament. Ovvjament. Li nagħtu informazzjoni xulxin. Ħafna drabi ikun hemm xogħol mibdi minna, nieqfu hemm ngħadduh lilhom, jista' jkun anki minħabba control derivatives, eċetera, u ġieli bil-maqlub. Biċċa xogħol li jkunu jafu biha l-pulizija u jgħaddu. Ikun hemm każi li jkunu jafu biha l-pulizija jgħaddulkom l-informazzjoni u viċeversa li taddu intom. Però qabdiet bħal dawn fejn intom ikolkom. Spjegaw li intom jekk intom taħdmux bil-suspett raġonevoli jew inkella at random. Għandek taħlita, għandek taħlita. Mela, għandek l-element ta' intelligenza, ta' analizi ta' riskju. Sewa. Dak huwa element minnu. Għandek ukoll l-element ta' l-odot. Sewa. Non-intrusive equipment. Illum għandna ħafna odot. L-X-rays u odot oħra, illi għal-raġuniet ovvi ma nisa fin nuqdu ħafna trombi fuqhom illi jgħinuna ħafna. Mhux biss għal dawn l-affarijiet ta' droga hekk, anke traffika ta' armi, eċetera, aħna f'nofs il-Mediterran, il-babbin jaf xi ħaddim il-portijiet tagħna. Ekku, ekku. U kif ukoll għandek l-element umani. L-element umani ġifi dik aħna nsejħuna il-custom żgħaj. Li n-nies ta' dwana bl-esperjenza jitalmu għal xiex għandhom ifittxu. X'inhu ma dawk l-indizzji li jistgħu qajmu suspett. Interessant. X'inhu ma dawk l-ispots li meta tgħaddihom waħda mal-oħra, ittik stampa ta' x'aktar x'jista' jkun hemm warajha. Mela, Joseph Ketkuti, direttur ġenerali ta' dwana, u George Cherry, direttur tal-infurzar ta' dwana, grazzi ħafna tal-li kontu magħna, li tolkom ibqgħu ftit miegħi għaliex għandna issa żagħżugħ fuq linja se nkellmuh li jismu Samuel De Gaetano li għadu kif ħabba għamel flimkien ma' ħabib tiegħu NGO ġdida jisimha Zibel, imma għalfej Zibel. Għaliex min jeddu dana jiġbru iż-żgħażagħ u jmorru natfu l-widin ħanisimgħuh. Mela, Samuel, nsellimlek. Hi. Il-kelma Zibel ma kienx b'kombinazzjoni, però kaċċi, però l-inizjattivi tagħkom qed iħallu l-frott. Jekku, we basically set up this group with one goal in mind, basically, to clean up Malta. Għax intom forsi ddejjaqtu taraw ħmiġ ċertu postijiet fejn ma jitlaħqux, pereżempju rajtkom tixxabtu fuq mir-riħ nar il-ħadd li għadda. Forsi naraw il-filmati wkoll. Samuel, emmu, dak inti u l-ħabib tiegħek, Andrew Skembri, waħedkom qed tnatfu l-widin, biċċa xogħol tajba tagħmel isemilkom tagħha, però mbagħad kien hemm inizjattiva oħra fejn intom ġbartu żgħażagħ u mortu xabtu fuq ir-riħ biex tiġbru ż-żibel ukoll u tnatfu l-post u ġibtuh bellezza kif kienet u wajpa min jitfa' ż-żibel bl-addoċċ daw il-postijiet. That's it. This wouldn't have happened without all the volunteers that took part. Ecco. So it was our idea, yes. We decided to put this all together. But if it wasn't for all the people that took part, for all the youngsters, the older people who are even on holiday came to help. So, Samuel, biex nikkonkludu, fejn tridu twassluh dan l-NGO li waqaftu? Well, we have a lot of plans in mind. We don't just want to clean up the island, but we want to educate people. We want to show them that it's not right to be dumping all this rubbish all over the island. So okay.
Et naraw il-filmat ta' fuq mir-riħ. Ok, Samuel, thank you very much. Grazzi, issa ħaj jitkellem ukoll il-direttur ġenerali ta' dwana, Joseph Ketkuti, għadu magħna. Iva. Bħala parti mill-social responsibility ta' departiment, nitlob l-senjur illi l-ewwel attività li jkollu ta' tindif jagħmel kuntatt magħna u grupp mill-ħaddiema ta' dwana jmorru jgħinu f'dat tindif. Proset ħafna, anzi ġib il-żewġ partijiet biex tiltaqgħu u tiftehmu. Sinjuri, il-ħin tagħna skada totalment. Minn hawn ftit ieħor One News u mbagħad Janis Bartolo tiltaqgħu magħkom. Program mi horbi sensi la 1 week aħna nerġu niltaw, neretni li ġej fi 6 u nofs, il-weekend it-tajjeb.